Fettħu l-applikazzjonijiet għal voluntiera għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju. Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtalmalta.org. Lodwa tajba, nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej sewwa fi qlubna l-grazzja tiegħek. Ħatejna rrażnu l-ġibda tagħna l-ħażen u tqawwina biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ellu il-ktieb tal-profeta Ożea. Dan jgħid il-mulej. Erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek. Għax inti tfixkilt minħabba fi ħażunitek. Ħudu kliem magħkom. Duru mill-ġdid lejn il-mulej u għajdulu int tneħħilka ħażen kollu. Il-qatt tajjeb u rroddu frott xoftejna. L-Assirja ma salvanix, fuq żwiemel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija, minn qalbi nħobbhom, għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jien qed inkun għal Iżrael bħal nida. Ħajiftaħ bħal ġilju. Eruqu ixenxel bħal siġra tal-luq. Jinfirxu ir-rimjiet tiegħu. Żboħitu ta' siġra ta' żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu il-Libanu. U jerġgħu jiġu jamru taħt id-dell tiegħi. Isiru qishom ġnien, jisbieħu qishom dilja. Imbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim. Kont jiena li weġibtek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar. Minni tikseb il-frott.
Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ. Ħajjarafhom kull min huwa bil-għaqal. Għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Jiena l-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Klim li ma nafux qiegħed nisma', neħħejtlek it-tabija minn fuq darek, ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa. Fid-dwejja sejjaħtli u jiena ħlistek. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Bleħem moħbi bħal frada weġibtek. Ħdejn l-ilma ta' Merbaħ ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħanlumek. Iżrael mhux li kont tismani. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom. Tinxtaħiġ quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, lilhom nitmaħħom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħħom bil-għasel mill-blad. Flimkien, jien il-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewiet waslet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resa' fuq Ġesu staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu l-ewwel wieħed huwa dan: Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu, u int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb: sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u tħobb il-għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb il-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla, u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. M'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. Dan hu li jgħid Ġesu lil dan il-kittieb illi għamillu dik il-mistoqsija. Imbagħad l-Evanġelju jgħid Ġesu ra kemm kien wieġeb bil-għaqal. Mhuwiex komuni li mal-kittieba, xi ħadd mill-kittieba, Ġesu jitkellem b'dal-mod, għax ħafna drabi uħud mill-kittieba u l-Fariżej kienu anzi meta jitkellmu miegħu
jew jieħduha kontrih, jew jistaqsuh biex jonżbuh. Mentri dan staqsih b'sinċerità għax rid ikun jaf liema fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. U Ġesu wieġbu billi semmilu l-ewwel dak li kien għażiż ħafna għal poplu Ludi. Meta jgħid isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. Dina kienet talba li jgħiduha kuljum. Imbagħad jgħid l-ewwel huwa dan int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Araw dan l-ewwel kmandament l-enfasi fuq kollha, jiġifieri it-totalità li tħobb lil Alla b'mod sħiħ. Mbagħad jaqgħad miegħu Ġesu kmandament ieħor li l-poplu Ludi kellu wkoll insibuh fi-Ktieb tal-Levitiku, ħobb il-lajrek bħalek innifsek. U li jagħmel Ġesu jaqgħad flimkien dawn iż-żewġ kmandamenti għax jgħid m'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. X'naraw f'dal-kliem ta' Ġesu? L-ewwel nett l-enfasi kbira fuq l-imħabba fil-qalba tal-ħajja nisranija hemm l-imħabba. U hija l-imħabba li għandha tmexxina, l-imħabba lejn Alla, l-imħabba sħiħa lejn Alla, jiġifieri li ma npoġġux minn floku affarijiet oħra bħal flus, bħal suċċess, bħal poter li jistgħu jkunu l-ewwel u mhux hu, imma lilu inqedu l-ewwel u li inħobbuh tassew kollox, b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, b'moħħna kollu, bil-qawwa tagħna kollha. U li nħobbu wkoll lil-arna bħalna nnifisna. Jiġifieri Ġesu qed jgħid l-imħabba għandha tkun li tmexxina lejn Alla u lejn l-oħrajn. U importanti dan li jista' jkun anke fil-ħajja tagħna l-isranija jitlu affarijiet oħra li fihom infushom ikunu tajbin. Bħalma jsemmi hawnhekk stess dal-kittieb meta jgħidlu sagrifiċċju tal-ħruq, sagrifiċċji l-oħra. Imma jekk dak li nagħmlu anki tajjeb ma jkunx tassew ispirat mill-imħabba lejn Alla jew lejn l-oħrajn, ikun nieqes minn dak li hu l-aktar importanti. Imbagħad hemm ħaġa oħra li tagħtina messaġġ qawwi li Ġesu għadhom flimkien dawn it-tnejn l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. U b'dal mod urina li ma hemmx imħabba vera lejn Alla jekk din ma tmexxinix biex ikollna imħabba lejn l-oħrajn. Dana kemm il-darba nsibuh, pereżempju, fl-ewwel ittra ta' San Ġwan, meta jgħid jekk xi ħadd jgħid jien inħobb il-Alla u jobgħod il-ħuħ, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx il-ħuħ li jara, kif jista' jħobb il-Alla li hu qatt ma rah? U verament irridu niftakru dan, jiġifieri meta aħna ngħidu nħobbu lill-Alla u nuru din l-imħabba fit-talb tagħna u fil-ċelebrazzjonijiet tagħna, jekk maqut ma dan ma jkunx hemm l-imħabba lil oħrajn anki dik li qed nagħmlu bħala qima lill-Alla xi nħobbuh tkun vojta. Dan li qed jgħid. U għalhekk irridu noqogħdu ħafna attenti aħna anki fil-kliem pereżempju fuq il-proxmu. Ħansemmi eżempju kif nista' ngħid jien inħobb il-Alla u nkun fi kliemi razzist. Jew ma nistmax lil persuni għax huma ta' nazzjonalità oħra, ta' kulur ieħor, ta' tip ieħor.
ma jmorrux flimkien dawn. L-imħabba lejn Alla trittejna biex inħobbu tassew l-oħrajn, bħalma semma Ġesu wkoll meta semma l-opri tal-ħniena, l-opri tal-ħniena lejn dawk li huma fil-bżonn u jgħid kull ma għamiltu ma l-iżgħar fost dawħuti għamiltuh miegħi. Bad wieħed irid joqgħod attent anki għall-estrem li ieħor li kultant tisma'. Kun hawn min jgħidlek jiena l-iktar importanti li ma nobgħod il-ħadd inħobb l-oħrajn ma mhux se noqgħod immur qudies jew nitlob jew hekk. Dak huwa żball. Għax tifridhom. Anzi, meta inti turi mħabba vera lejn Alla, dik tkun lajn li tgħinek biex l-imħabba lejn l-oħrajn tkun ġenwina. U biex tħobb il-kulħadd, mhux tagħżel il min tħobb, u biex tħobb tassew kif ħabb Ġesu. Nitolbu l-Mulejdi ningrazzja llum li aħna f'ħajjitna ngħixu tassew dan l-akbar kmandament li semma fejn għaqqat tnejn l-imħabba sħiħa lejn Alla li turi ruħha mbagħad fl-imħabba lejn il-proxmu tagħna. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla ispirati minn din il-kelma ta' Ġesu. Mulej nitolbuk biex tkun mat-Knisja tiegħek tgħinna biex tkompli tħabbar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina Mulej li aħna inħobbu tassew lilek b'mod sħiħ f'ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex l-imħabba tagħna lejk turi ruħha tassew fl-imħabba tagħna lejn l-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatti d-għajnuna tiegħek il-morda kollha, daw kollha li għaddejjin minn xi tbatija, morda kemm fl-isptarijiet, kemm dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbuk ukoll dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għall-paċi fid-dinja, għall-paċi f'tant pajjiżi fejn konflitti u ġlied, speċjalment nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem milqagħhom fi ħdanek għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għatina qalb bħal tiegħek mimlija mħabba bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqan Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġi tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek Mulej ħares lejn dawn id-doni li qegħdin nikkonsagrawlek biex ikunu jogħġbuk u jiswew lilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Nisu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira.
Sewa u xieraq tas-sew mulej misir qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna ntrażżam fina drawwiet ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemuk id-dominazzjonijiet jitreddu qudiemek is-setat. Il-kor ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur ta' dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrilna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi t-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jilbis kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil Mulej li grazzja qawwija tiegħek taħdem sa fl-eruq ta' ruħna u ġisimna biex fidwa sħiħa niksbu għal kollox il-misteri qaddisa li fihom ħadna sehem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fettħu l-applikazzjonijiet għal-volontira għal-pellegrinaġġ annwali Djoġeżan għal-Morda Flurd organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda Flurd UMTAL li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju.
Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtalmalta.org. Nofru dan ir-rożarju llum għal dawk kollha li qegħdin jippreparaw ruħhom biex jirċievu s-sakrament ta' żwieġ. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għereq daraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum waħfrilna d-dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum waħfrilna d-dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Addisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Bis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-dobitna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisam birek frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waffrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li jisma talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tat-tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum waffrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana.
tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dubit ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibkun u f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-lilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kjuba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اغفرلنا نطلبك ملين ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبك ملين ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħaq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek bulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu maħlusin id-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħoll għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kun missiera li naw kollu mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatinna nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.